David Agius, ex-viċi kap u llum deputat nazzjonalista li qed jaspira li sena oħra ikun fil-Parlament Ewropew, inqabad ma jafx il-bażiku fil-ħidma tal-Unjoni Ewropea. David Agius li anke fuq televiżjoni jiftaħar li jagħmel ħafna snin web u mal-20 sena fil-Parlament Malti, illum hu kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. It-tnejn wara li l-Prim Ministru għamel stqarrija ministerjali dwar l-impenji internazzjonali kellu fosthom laqat mal-mexxejja Ewropej fil-Kunsill Ewropew, David Agius qam jistaqsi jekk il-kwistjoni tal-Air Malta tqajmitx f'livell ta' Kunsill Ewropew fera li tagħti direzzjoni politika fuq il-prioritajiet tal-Unjoni Ewropea. Nsaqsi lill-Prim Ministru jekk f'dan is-summit u tkellimx u x'għamel dwar il-linja nazzjonali tagħna l-Air Malta. Li ma kienx jaf David Agius, il-kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-kwistjoni bħalma dik tal-linja nazzjonali tal-ajru lokali tiġi ittrattata fil-fera eżekuttiva l-oħra tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri il-Kummissjoni Ewropea. Fil-fatt dan innutaħ anke il-Prim Ministru fit-tweġiba ċara u soda. Saqsa l-Onorevoli David Agius dwar jekk tħadditniex dwar l-Air Malta ġewwa l-Kunsill Ewropew, domanda oħra li sur President ma nifhimix meta l-aġenda hija waħda ċara. U l-Air Malta nitħattuha mal-Kummissjoni Ewropea, mhux ġewwa l-Kunsill Ewropew. Jiġifieri li inti ma tkunx taf ir-regoli bażiċi ta' kif jaħdmu l-istrutturi Ewropej. Ir-ristrutturar tal-Air Malta huwa proċess li aħna din nagħmlu mal-Kummissjoni Ewropea, mal-Kummissarju responsabbli, mal-Kummissjoni innifisha u ċertament mhux suġġett illi wieħed jaqbdu ġewwa l-Kunsill Ewropew. Il-Prim Ministru tenna il-prinċipji tal-Gvern Malti li se jibqa' jiggarantixxi, jiġifieri li pajjiżna se jibqa' jkollu linja tal-ajru nazzjonali tiegħu filwaqt li l-ħaddiema tal-Air Malta se jibqa' jkollhom serħan il-moħħ dwar ix-xogħol tagħhom. Intant il-kandidatura ta' David Agius għall-Parlament Ewropew kienet qajmet ferment sieħ fil-kuraturi tal-istamperija, l-aktar li ddarras kien Peter Agius li għad għandu aspirazzjonijiet li jħossiġġu fil-Parlament Ewropew.